Il-Knisja sa mill-bidunet dejjem tagħti ġieħ lil dawk fosta li insejħulhom martri. Il-kelma martri ġiet mill-Grieg li tfisser xut, wieħed li qed jagħti xhieda. Issa il-kelma martri hija marbuta ma' dawk li xerdu demmhom mal Kristu f'kuntest ta' persekuzzjoni normalment. Dak li jkun jiġi affaċċjat li jew jixħat il-fidi jew nkella joqtluh u jagħżel li ma jiċħadx il-fidi fi Kristu u għal jiġi maqtul. U tant ċirkustanzi li jixbħu dan l-eżempju li semmejt fejn dak li jkun in-nisrani jagħmel minn kollox biex jibqa' sħiħ fil-fidi tiegħu, fil-fidi nisranija tiegħu u ma jiċħadx il-Kristu twemmin nisrani u minħabba fekk ixerred demmu. U għalhekk aħna meta niċċelebraw il-festi tal-martri taraw is-saċerdot li jibes il-kudur liturġiku aħmar li jfakkarna fid-demm. Però ma ninsawx li fl-ewwel seklu tal-Knisja jew tnejn l-insara kienu jiduru lejn Ġesu jgħidulu inti l-martri l-kbir, inti l-ewwel martri u tassew għax Kristu meta xerred demmu għal jagħtala xhieda tal-imħabba tiegħu għalina il-bnedmin. Però ma ninsawx ukoll li hemm ukoll u dil ħaġa wkoll il-Papa Franġisku spiss isemmija hemm dawk il-martri li ma jxerdux demmhom fiżikament imma jgħaddu minn tant batija mingħajr ma jxerdu demmhom, jgħaddu minn tant sitwazzjoni diffiċli biex jibqgħu sħaħ fil-fidi f'ċirkustanzi li huma ikunu u li xorta waħda għalkemm ma jsejħux formalment martri, però xorta waħda huma jkunu għaddew minn martirju, dak li jissejjaħ il-martirju abjad. Ġifieri wieħed jibqa' jagħti xhieda anki akkost li jiġi mżebbla, anki akkost li jgħaddi minn tbatijiet kbar, imma għaliex tant hemm imħabba kbira għal Kristu fil-ħajja tiegħu li huwa jibqa' jgħid jiena rid inkun ta' Kristu.